Partita li ftit offriet emozzjonijiet ħamru Spartans u Birkirkara spiċċaw fi drot ta' minar goals, fil-fatt fi 13-il minuta xut sabiħ ta' Marco Kriako ħok dawwar f'corner, 18-il minuta xot cross ta' Rodrik Briffa u l-goalkeeper Bartolo u kol dawwar f'corner, ftit qabel għalqet l-ewwel taqsima, il-cross ta' Prado Kajo li jmet jugu l-lajmir imma xut ċentrali ta' dan ġie imblukkat minn Bartolo. Fil-bidu ta' t-tieni taqsima cross ta' Kejna Tartu daqqa ta' ras ta' met jugu l-lajmir ħabtet ma' plejer Kalkaris. Fil-79 minuta Birkirkara sfaw baxar players meta tkeċċa Matthew Gullajmir għattini karta safra u ftit wara ċans kbira tim Kalkaris li seta' jmur fil-vantaġġ imma xut mill-viċin ta' Kajo Prado ġim dawwar f'corner minn Baltoro. Riżultat finali ħamru Spartans xejn Birkirkara xejn bil-logħba tkun ikkontrollata mir-referi Trastin Farrugia kien. Il-BOV player tal-logħba kien ivvutat Kajo Prado ta' Birkirkara.